Tul il-jum tal-ħamis kienu fl-aqwa tagħhom it-tħejjiet biex il-ġimgħa jingħata ġieħ lil Perit Dommintov. Iż-żona tal-Baċir numru 1 f'Bormla inbidlet biex tospita dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Fin-naħa tal-Baċir kienet ikun preparat l-aspett viżiv, filwaqt li n-naħa tal-pjazza kien għaddej l-armar tal-palk. Glenn Bedingfield tagħna l-aħħar dettalji. Nekkaw erja kbira, erja vasta li fija qegħdin nieħdu dan l-ispazju kollu kemm ta' Pjazza Paolino Vassallo, kemm tal-Baċir numru 1 fejn fiha se tkun qed tiżvolġi din l-attività. Il-pubbliku li se jattendi se jkun qed igawdi minn spettaklu artistiku. Se tkun ċelebrazzjoni ħajja ta' dak kollu illi jagħmel il-Perit Dommintov tal-ħolma illi kellu, ġifier se jkollna kemm proża, se jkollna il-koreografija. U għal dawk li jixtiequ jkunu parti minn dan il-ġieħ għadhom biċ-ċans li jridu jagħmlu biss huwa li l-ġimgħa jaslu Bormla ftit qabel il-5:30. Nixtiequ illi ikollna dawk l-extras illi jieħdu sem li jkunu parti minn din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tal-Perit Mintov. Il-qofol ta' din l-attività jintlaħaq bil-kxif tal-monument ta' Dominku Mintov f'nofs il-pjazza ta' Bormla, propju quddiem il-gażin tal-banda li għal xi żmien Mintov serva bħala president tiegħu. Waqt li kienu għaddejjin il-preparamenti nġabru numru ta' nies josservaw, stajna ninnutaw il-ħeġġa biex għada jassistu għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Għala xej, ħankun bil-mara u bil-familja kollha. Neġġa dejjem, kull fejn ikun imur jien. Fl-isfond tal-preparamenti il-Bormliżi rrakkontaw l-esperjenzi tagħhom mal-Perit li tant huwa għall-qalb din il-belt. Wara ħafna snin, Bormla se jkollha l-monument li tant xtaqet.